Ġobbu Lebel benefikajna minn 85% ta' 50 ta' proġett ta' 50,000 euro fej dan kien relatat ma' relocation ta' minn post għal ieħor. Fl-ewwel kollu benefikajna minn 85% ta' proġett ta' 15,000 euro ġo childcare ieħor li aħna għandna ġol Ħamru u dan darba kien for the upgrade of the childcare center. Applikajna wkoll fit-tert koll u ġejna f'dati wkoll b'85% ta' 15,000 euro darba għall-upgrade ġo Lebel. Id-differenza hija kbira, enormi. Aħna konna uħut minn tal-bidu illi bdejna b'dan ix-xogħol. Sintendi kien hemm bżonnijiet illi nieħdu taħriġ biex mhux biss ikollna kwalità ma jkollna nies kwalifikati. Iva, il-mentalità inbidlet għaliex jiena anke meta jkolli meetings mal-ġenituri ma nipproġettalhom xi ħaġa illi huma ħajġu jġibu tfalaw għaliex sejrin jaħdmu, imma għaliex bżonn għal-tfal illi ċertu affarijiet ma jistgħux jaħduhom mid-dar, speċjalment ta' social development illi jitfall ikunu qegħdin jitħaltu ma' tfal oħra ta' tamparhom u jagħmlu ċertu attivitajiet illi jkun naqra impossibbli li jsiru d-dar.